Il-Gvern imblokka diskussjoni dwar il-materja tal-erda u l-qtuħ tas-siġar f'pajjiżna fil-Kumitat Parlamentari għall-Ambjent u l-Ippjanar. Dak is-suġġeriment li huwa tajjeb u qed taqblu miegħu tajjeb huwa dak li talabna biex nagħmlu l-Speaker. Le, qed tinterpreta ħażin ir-ruling tal-Speaker. Alex Muscat, iċ-Chairman tal-Kumitat, baqa' jinsisti li din il-materja ma tistax tkun diskussa minħabba ruling tal-Speaker li ma jippermettix li jsir dan. Fl-istess kumitat, il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar l-ambjent, l-affarijiet marittimi u l-Green Initiatives, Jason Azzopardi, qal li ma jistax ikun li dan l-isfreġġju ambjentali ma jiġix diskuss f'kumitat li suppost jiddiskuti dawn l-affarijiet. Hawn infatti wasaqsa bosta drabi jekk l-istess kumitat u suppost jaħdem b'dan il-mod u jekk il-kumitat huwiex biss grupp li jimxi skont dak li jgħidu l-Awtorità tal-Ippjanar u l-Awtorità tal-Ambjent. Ta' min wieħed jinnota li fl-aħħar jiem komplet it-traċedja ambjentali li titwettaq fil-lokalità ta' Santa Luċija fejn numru kbir ta' siġar spiċċaw maqtuwa u mqaċċta sabiex jieħdu posthom it-tħaffir, il-konkrit u l-asfalt brabta ma' proġett infrastrutturali. Din ix-xena titqies minn ħafna bħala l-ipokrizija tal-Gvern Laburista fejn lura fl-2013 kien wieħed li l-ambjent kellu jkun priorità. Fl-aħħar jiem kienu diversi persuni li komplew juru d-dieqa tagħhom lejn din id-distruzzjoni sfrenata tal-ambjent. Għalej li kieku kienu ma toġobnix. Ma jġubnix it-qaċċit. Taħseb effettwa l-arja li ngħixu fiha se tisir dat qaċċit madwar Malta? Kollox effettwa. Anke ħabba fina, l-lokalità hawnhekk żgħira speċi ta' konna bżonn li jsiru ċertu affarijiet u minnu responsabbli u azzjoni wkoll. Hawnhekk kollox ikerkru, jekk ikun hawn is-siġar ma jriduhomx, min iridhom min ma jridhomx. Naħseb jien kemm jirreplejsjaw mhux se jagħmlu l-arja, tsaħmeġ l-arja ma nimmaġinax. Mhux tajjeb hu. X'isnajt iżjed? Hekk ikun kbira u jaqtaħħa m'għandux kemm ħadet malajjin. Ta' min wieħed jinnota li parti kbira minn masġar li sa 3 snin ilu ġie mniedi mill-Gvern Laburista bħala jogging track issa ntilef darba għal dejjem. Għal daqstant bosta siġar maturi inqerdu għal kollox minħabba l-fatt li la darba jinqalgħu mill-art dawn ma jgħixux aktar.